l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fl-Università ta' Vienna, il-President tal-Parlament Ewropew u Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola sabet ma' wiċċa protesti għal pożizzjoni tagħha dwar il-gwerra f'Gaza. Waqt laqa li kellha ma' studenti tal-liġi f'din l-Università, studenti għaddew messaġġi favur il-ħelsien tal-Palestina waqt li rimarkaw kif Metsola stess għandha id-dem tal-innoċenti fuq idejha. Rapporti internazzjonali juru studenti jistaqsuha għaliex l-Unjoni Ewropea mhix tagħmel biżżejjed fil-każ ta' Gaza u l-għajnuna umanitarja li meħtieġa għax qed jintbagħtu l-armi lejn Iżrael. Jirriżulta li mistoqsijiet lil Metsola li kellhom jiddaħlu minn qabel ġew iċċensurati mill-moderaturi tal-laqa fejn ġustament ittrattaw il-kwistjoni fil-Vant Nofsani. Dan anqal ir-rabja fost l-istudenti li bidlu l-attività f'dimostrazzjoni kontra Metsola u l-pożizzjoni tagħha dwar Gaza u qamu jipprotestaw u jferxu fuljetti dwar il-ġenoċidju li tiseħħ. Waqt li Metsola laqqas biss reaġixxiet jew wieġbet għal mistoqsijiet pertinenti li sarula, uffiċjali tas-sigurtà ħarġu l-istudenti il-barra mis-sala waqt li sejħu anke pulizija u soldati fuq il-post. Students held up a banner and distributed leaflets informing about the genocide and demanding freedom for Palestine. Censoring the pro-Palestinian voices, the students were escorted out of the hall. Din mhux l-ewwel kundanna u protesta lejn l-istituzzjoni u anke kontra l-President tagħha, Roberta Metsola, hekk kif fi protesti mifruxin madwar l-Ewropa kollha, inkluż barra il-Parlament Ewropew, ġew akkużati li huma responsabbli għal massakru f'Gaza. Ftit jiem wara l-attakk tas-7 Ottubru li għadda mill-Ħamas fuq il-parti Iżraeljana, Metsola l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen laqtu kritika ħarxa wara li min jeddhom u bla approvazzjoni tal-istess istituzzjonijiet li jmexxu marru il-Vant Nofsani biex jagħtu il-barka lill-militar Iżraeljan bħall-istudenti Awstrijaki f'Novembru li għadda fi żjara fl-Emkas fraħa ġdid. Roberta Metsola intlaqet minn grupp ta' studenti li akkużawha li responsabbli għal ġenoċidju imwettaq fuq il-Palestinjani f'Gaza. Dakinhar Metsola spiċċat ħarbet mill-istudenti u l-ġurnalisti billi ħarġet mill-garax taħt l-art tal-istess kulleġġ. Meta fl-aħħar jiem indirizzat ukoll l-istudenti tal-liġi fl-Università ta' Malta fejn kienu imġela jattendu waqt li lezzjonijiet ħassrulhom, Metsola wkoll ħarbet minn mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon dwar il-ksur tal-liġi mill-Partit Nazzjonalista li tagħmel parti minnu fejn iddaħħlu il-finanzi tiegħu u d-donazzjonijiet li rċievu.